Mill-ewwel jum tas-servizz ġdid tal-Arriva, 299 karozza tal-linja kienu involuti f'inċidenti tat traffiku. Jiġifieri medja ta' 100 ħabta fix-xahar jew 3 kuljum. Fil-Parlament il-Ministru Austin Gatt qal li l-Arriva m'għandix informazzjoni fuq liema rotot saru il-299 inċident. Iżda ġustifika dawn il-ħabtiet billi qal illi fl-istess perjodu il-karozzi tal-linja operaw fuq it-triq għal madwar 350,000 siegħa. Il-medja ta' 100 ħabta fix-xahar tqajjem mistoqsijiet dwar it-taħriġ li x-xufiera ingħataw meta kienu ingaġġati fl-impjieg mal-Arriva, uħud minnhom baġla bit-tama li tissolva l-problema tad-dewmien fir-rotot. Biex ix-xufiera ġabu liċenzja tal-kategorija D meħtieġa għal dan ix-xogħol għamlu kors ta' bejn 3 u 4 ġimgħat, 8 sigħat kuljum. Dawk l-applikanti illi diġà kellhom liċenzja D ingħataw taħriġ ta' bejn 3 u 4 tiem sabiex is-sewqan tagħhom jiġi skont standards tal-Arriva u tal-Unjoni Ewropea. Wara li jitlesta dan it-taħriġ, miegħu jiżdiedu minn jumejn sa 4 tiem taħriġ dwar ir-rotot. Intant, il-ħamis filgħodu l-kumpanija Arriva ġabet f'Malta 10 bendibażi oħra u ma tniżlu minn fuq il-vapur Translubeka illi tajjar bandiera Ġermaniża. Persuni li kienu xatt tal-belt u rawhom niżlin iddeskrivewhom bħala fi stat ħażin ħafna.